L-Aqda Repubblika fetħet protest ġudizzjarju kontra l-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri. Il-protest ġudizzjarju dwar il-każ tal-arrest fl-Italja ta' Joseph Gallia kien iffirmat minn Jason Azzopardi. Fil-protest li dwaru ħud deputat nazzjonalista Carola Acquilina Marjam il-konferenza tal-aħbarijiet barra l-qorti, intqal li għandha ssir inkjesta. Tal-Aqda Repubblika dan għamluh minkejja li tnejn filgħaxija fil-Parlament il-Ministru għall-Intern innifsu ħabbar li kienet intalbet investigazzjoni dwar il-każ ta' Joseph Gallia wara mandat ta' arrest internazzjonali. Il-messaġġ tal-Aqda Repubblika fil-protest ġudizzjarju mressaq minn Jason Azzopardi huwa l-istess bħal dak tal-Partit Nazzjonalista li osservaturi politiċi rrimarkaw li anke fuq dan il-każ qed jilab lob partiġjan. Quddiem dan kollu l-Ministeru tal-Intern saħaq lill-Independent Police Complaints Board u l-imħallef irtirat Franco De Pasquale li jmexxih għandhom jitħallew jaħdmu u jwettqu l-investigazzjonijiet tagħhom f'serenità u skont il-liġi. Fil-fatt dan il-bord qabbad biex jinvestiga l-każ in kwistjoni. Fi stqarrija li ħareġ li l-Ministeru appella biex il-kummenti li jsiru jkunu bbażati fuq il-fatti u l-entitajiet jitħallew jagħmlu xogħolhom skont il-liġi mingħajr ma jispiċċaw għodda tal-lob partiġjan. Din mhux l-ewwel darba li l-Aqda Repubblika permezz ta' Jason Azzopardi fetħet proċeduri kontra l-Gvern. Sentejn ilu Jason Azzopardi fetaħ kwerela kontra l-Prim Ministru u anke kontra s-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta u rrid jitfaħħom il-ħabs wara li jakkużhom b'attentat taqtil ta' migranti. L-istess Aqda Repubblika talbet ukoll inkjesta fuq il-Prim Ministru dwar l-imxija tal-COVID-19.